L-inġi li kont fuq l-ajruplan mal-prim. Mux inti biss anka l-barokka kif rajna ftitilu. Il-batina għal-ajruplan maħħa dik, ma fil-kastija kif bati mot ieħor ukoll. Għalix. Iġennu ajruplan. Spiegħanna naqam xaddejt lill-Prim Ministru. Darba minnhom konna sejrin l-Afrika, kellna xi flajt ta' xi 5 sigħat. U pratikament l-ajruplan kull ma hemm 8 seats fih. U pratikament naħa ta' wara fejn jien ma konx naf li hemm it-toilet. Il-bib kieku malu u l-ħajt li serraħ miegħu ikun hemm il-Prim Ministru qiegħed ħdeh. Istrina? Jivi daru ma' toilet. Le, ma il-ħajt u wara ikun. Ġifieri għal-ħares qatt tagħmel xi traċedja l-ewwel persuna li. Jiena pratikament biex tgħaddi biex tmur għalih it-toilet jekk ikun hemm 3 persuni bil-kemm tista' tgħaddi. Isek ħatik xefawwarek se tagħmel ukoll. Ovvjament. Isnijin biex niġi t-toilet trid ngħaddi minn bejnietkom, hekk qiegħda l-biċċa. U den jien warajh ikun hemm it-toilet. U jiena pratikament kont ili nżomm għaddew sija satej tlieta ma mbagħad ma flaħx. Qed tista' nagħmel wiċċi ninżel rasi u neqpa' dieħel fit-toilet. Wara li kont rajt il-movimenti tan-nies kienu qed jagħmlu. U mbagħad jiena l-estate kif rixt ftaħt il-bib u qed nipprova nsib il-flashing minn fejn għax daħ. U flashing ma kienx hemm normali, kien buttuna li tafasa minn mal-ħajt. U mbagħad jiena ġarran xraba ser taħmar. U mbagħad dar il-Prim Ministru qalli għall-flashing, qalli għal daqshekk, qalli dak kemm tafasa wara. U mbagħad kif resa daħli xkupilja wkoll. U bżaw warajk.